Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ltaqa' maż-żgħażagħ li fit-tmiem din il-ġimgħa attendew għas-seminar Insawru il-Mexxejja ta' Għada organizzat mill-Għażat. Waqt li ħal opportunità li jwieġeb il-mistoqsijiet taż-żgħażagħ, Adrian Delija sostna li hemm bżonn lin-nies jitilqu minn fejn l-aktar li jħosshom komdi biex jimirħu u jfittxu li jitkellmu u jiġġieldu għal valuri u l-prinċipji li ħadnu. Hemm l-idejat ikomplu jixprunaw. Persuna waħda biss tista' żomm lilkom milli tbidlu l-ewwel lilkom infuskom u mbagħad id-dinja ta' madwarkom. Id-dinja tbidlet bl-idejat, b'min kellu l-kuraġġ jagħmel pass meta ma kienx ċert. Dak il-persuna waħda li vvintat xi ħaġa għax ma kienx kuntenta fid-dlam tax-xema. Huwa saqsa jekk Malta hix għaddejja minn ġid imqassam kif inhu xieraq. Nipprovaw nibdluh, nirranġawh, nsaħħuh għalikom u mhux għalina. Immintom tridu tkunu parteċipi. Iddikjara li l-apatija hija waħda mill-edewwa tal-iżvilupp, apatija li qed narawha fis-settur edukattiv. Il-Gvern f'edukazzjoni jonqsu jagħmel ħafna. Jonqsu jagħmel ħafna għax anke l-mod kif qed jitratta lill-allima tagħna huwa tan-niket, anke l-mod kif qiegħed jirrelata ma' dawk l-laqdiet il-unions illi jirrappreżentaw lill-allima tagħna x'jekk iż-żgħażagħ huma l-futur, l-allima huma ċ-ċavetta ta' dak il-futur, wara dan huwa messaġġ li mhuwiex pożittiv. U aħna rridu nħarsu lejn il-passat biex nitalmu, lejn il-preżent biex nifmu, imma lejn il-futur biex nisperaw ruħna għal dak li rridu niksbu. Mela rridu nibdew nitkellmu fuq edukazzjoni għal ħajja. Irridu nitkellmu fuq edukazzjoni li tagħmlilna persuni aħjar iktar kapaċi intejbu lilna nfusna l-familji tagħna l-ambjent ta' madwarna. U dan huwa punt li l-Partit Nazzjonalista beda jaħdem fuqu, irid jibqa' jaħdem fuqu u għalhekk qegħdin hawn intom. Mhux biex nagħlmukom, biex intkom stess tkunu dawk illi naraw x'hemm bżonn li nitalmu iktar. Future Leaders huwa programm ta' taħriġ u żvilupp għaż-żgħażagħ li għandhom bejn l-14 u l-24 sena u li għandhom aspirazzjoni li jidħlu għal ħajja politika. Seminar li ra partiċipazzjoni ta' aktar minn 60 żagħżugħ u żagħżugħa.